Come on boys, come on girls, in this crazy, crazy world. You're the diamonds, you're the pearls. Ġbor kollox fil-frażi Malta tagħna il-koll. Il-ħamis fil-għaxija il-Forum Żgħażagħ Laburisti nidew il-kampanja tagħhom għal se twassal liema kampanja se twassal għall-elezzjoni ġenerali tad-9 ta' Marzu. Kampanja miż-żgħażagħ għaż-żgħażagħ. Iżda dwar din l-attività aħna tkellimna ma' diversi żgħażagħ ejjew naraw x'qalulna dawn iż-żgħażagħ illi attendew għal din l-attività il-ħamis fil-għaxija. Illum attività tal-Forum Żgħażagħ Laburisti tal-kampanja Ajmin li ilha bosta xhur tagħmel kampanji u li illum issa dax-xahrejn ħajkonna l-qofol tagħhom. Nagħtu l-appoġġ tagħna lill-mexxej tagħna Joseph Muscat. Ġejna u ħanaraw x'għajdilna l-mexxej u nkomplu nisimgħu għax għandna bżonn il-bidla. Xejn u ġejna għax tipo bħala żgħażagħ jitu l-ewwel attività biex għandna naraw Joseph x'jaħseb fuq iż-żgħażagħ prinċipalment dak kollu naħseb. Iżgħażugħa wkoll u ġejta hawnhekk tagħti l-appoġġ tiegħek, il-messaġġ forsi titwassal liż-żgħażagħ. Biex jgħodu attenti ħafna l-messaġġ ta' Joseph li tipo issa wasal iż-żmien li vera għall-bidla, wasal iż-żmien li jinbidel il-gvern u jekk mhux kulħadd ħajati ftit mill-kontribut tiegħu jew ħin l-iktar ħaġa importanti l-vot biex naslu l-koll flimkien. Attività sabiħa, iż-żgħażagħ kollha f'daqqa, il-kampanja ġdida jmien entuzjasta biex nara x'ħajħorġu lid-darba. Forsi titwassal messaġġ iż-żgħażagħ bħalek li forsi għaw attivitajiet bħal dawn forsi anke jattendu. Ekku aħna nħeġġuhom sabiex jingħaqdu mal-moviment illi huwa mmexxi minn Dr. Joseph Muscat sabiex il-Partit Laburista fl-aħħar mill-aħħar jekk jingħata l-fiduċja jkun partit illi biex mod jew ieħor ħajġib il-bidla fil-pajjiż. Importanti l-lum ifhimni li tara kemm hawn żgħażagħ li lesti biex jitilgħu għall-moviment il-ġdida tal-Partit Laburista u ta' Joseph Muscat. Ifhem, importanti li nuru li kemm aħna b'saħħitna bħala moviment Forum Żgħażagħ Laburista. Il-messaġġ tiegħi speċjalment il-first time voters biex jagħtu każ li l-Partit Laburista dejjem ħares lejn il-futur. Il-messaġġ tiegħi huwa li jivvutaw il-Partit Laburista. Jiena il-messaġġ tiegħi li żgħażagħ biex jiġu magħna ħalli naħdmu flimkien biex inġibu bidla għall-pajjiż u għall-sab. Kienu mijiet ta' żgħażagħ illi attendew għal din l-attività li ma' attività laħqet il-qofol tagħha bil-messaġġ lejn iż-żgħażagħ mill-mexxej tal-Partit Laburista Dr. Joseph Muscat. Brendan Pisani għal One News minn San Ġiljan.